taħli xoftija u fommi xandar it-tifħir tijek. ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej. Ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċ it-talurijiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu warku btejna, quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jinet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej is-sultan il-mulej ejjew nadurawh. Leħen qawwi qed jinstema' biex ikeċċi d-dlamijiet, ejn janwarbu twedwin ħira, Kristu ġej fid-dawl l-ismewwiet. Tqum fuq tagħha ruħna mħedla teħles mill-ġerħat ta' dnub, ġejt tiddi kewba ġdida dal-waqt l-għadu jkun megħlub. Il-ħaruf mibgħut mill-loli ġieħolna minn kull dejn, nitolbuh bil-fieq u l-biki jagħti l-maħfra iħen u jgħin. Biex fit-tieni miġja tiegħu bl-art imwerra taħt riġleħ ma narax iqis ħtijietna imma jressaqna btieba leħ. Glorja lill-Missier fil-oli, rebħ lill-Liben kull tifħir, lill-Ispirtu li jistħoqlu issa u dejjem hekk isir. Amen. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Bleħen qawwi l-Alla insejjaħ l-Alla biex jismani. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi nfittex, ma nejjiex bil-lejl nerfa' eidi u nitlob. Ma trix taffaraġ ruħi. Niftakar f'Alla u nitniet, jiena u naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja, jien imħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien li moddi, niftakar fi snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi, naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna sjedna, mhux se jibqa' jurina imħabtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nisa Alla juri ħnina magħna, jew ħeba ħnientu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu l-għali tiegħi, li Alla l-għoli biddel emil lemintu. Imbagħad niftakar f'emilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb kull ma jinta għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, li turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt lill-poplu tiegħek u liet ta' Ġakob u Ġuseppi. Rawk l-mijiet u għallam, rawk l-mijiet u twerru, u saqih il-baħar tried. Misħab niżlet ix-xita, wismewwiet tredu, leħ ma kullimkien il-beraq tiegħek. Il-ħsejjes tar-rat tiegħek waħda f'waħda. Il-beraq iddawwa lid-dinja, tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-baħar li bħra l-kbar il-mixja tiegħek, u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mixxejt bħal merħla l-poplu tiegħek, bit Mosè u Aaron. Glorja lill-Missier,
lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qaddisa triqtek u Alla li ma' Alla u kbir bħala Alla tagħna. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi u jolli. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħu. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd muqaddis bħal mulej, ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toqgħodux titkabru iżjed bi kliemkom. Kliem kburi ma joqgħodx iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila id-dajfin. Min kellu bix-xaba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet 7 u l-om ta' bosta wlied tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti il-ħajja, iniżżel fart l-imwiet u jtella minna. Il-mulej jifaqqar u jani, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mit-trab lill-msejknin u jerfa' lill-fqir mill-miżbla. Biex mal-gbarati qiegħdhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art, fuqhom u jqiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu, imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej jwerwlu lil min jeħodha miegħu u fuqu mis-sema iriet. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti jisseta lis-sultan tiegħu, jolli u jqawwi l-midluk tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbi Tifraħ lill-mulej li jbaxxi u jolli. Tifraħ l-art quddiem is-sultan. Il-mulej isaltan, ħataqbes l-art bil-ferħ u jirfirħu il-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq is-sisien ta' tron tiegħu. In-nar jimxi quddiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titried. Bħaxxa ma jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru s-smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli, li jiftaħru bixbijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda, minħabba l-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej, int il-għoli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Ix-xebba s-sirom u jkollha eben u semmih Emanuel. Baqta u wasel jiekol biex jaraf iwarrab il-ħażen u jażel it-tajjeb. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. U s-sebħ tiegħu ifeċċ fuqek. Jiddi il-mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Joqogħdu fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu għal dejjem. Alleluja. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U waqqaf ħalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu.
bħalma kien wiegħed fl-modi b'fomm il-profeti għad-desin tiegħu. biex isalvana mill-edewa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina. li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iżjara tax-xemx tiela. Ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Joqgħod fuq Fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu għal dejjem. Alleluja. Ħuti Jeżjes, Siedna Ġesu Kristu fil-ħniena tiegħu ġej jżurna, nitolbuh u ntennulu bil-ferħ. Ejja mulej Ġesu. Int ħriext minn ħdan missierek u ġejt tilbes il-ġisem ta' bniedem bħalna. Eħlisna mit-tidnis tan-natura tagħna mħasra. Inti għad tiġi u turi il-glorja tiegħek fil-mażulin. Ejja issa uri t-tieba u l-ħnina tiegħek mal-midinbin. U ġieħ tagħna mulej li aħna natuk it-tifħir tagħna. Ejja u għatina s-salvazzjoni tiegħek. Int diġà daħħaltna fid-dawl bis-saħħa tal-fidi. Għatina li ngħixu sewwa quddiemek b'hemm il-xira u jogħġbok. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu s-Salvatur tagħna. Missierna Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla li tista' kollox, li tridna nħejju it-triqa għal Kristu il-mulej, fil-ħnina tiegħek għatina li jinnuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkil għalina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
Fissem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. U narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nofru ta' sagrifiċċju b'suffraġġju ta' Koni Zammejt. U Alla li tista' kollox li tridna nħejju t-triq għal Kristu l-mulej fil-ħnina tiegħek għatina li n-nuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkejl għalina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma min ixxebħuni jew tqabluni jistaqsi l-qaddis. Erfu għajnejkom il-fuq u waraw min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Bis-saħħa ta' qawwietu bil-qawwa ta' satetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla. Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt, il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalleq ta' truf l-art. Ma jgħajjaqat u ma jinkeċ l-erf tiegħu, ma ssibx tarfu, u li jagħti l-qawwa lill-għajjin u jkattar il-qawwa lil minu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejjew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellgħu il-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej. Bierek roħ tiegħi il-mulej. Bierek roħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha imbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek roħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Bierek roħ tiegħi. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u jkollu modrija. Ma mexiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Inqumu bil-rifqa. Alleluja, alleluja. Ara, il-mulej ġeb jisalva l-poplu tiegħu, ħinja dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtejn u imtaqlejn u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Imdawlejn mill-kelma talla, ejjew nresqu t-talbit tagħna ħbib tiegħi lil Alla l-imbierek. Mulej inti li jettinna li l-madmat tiegħek huwa ħafejf. Erfa' ftejt mill-madmat tagħna li qiegħed jafas fuq spallejna. Ħalli fejk insibu il-mistrieħ tagħna nitolbu. Inresqulek lil dawk ħutna li jirrakkomandaw rwieħhom fit-talb tagħna. Huma wkoll mobbijejn bit-toqol tal-ħajja. Għamel li meta jersqu għandek
يخص li inti qed terfa' il-pejs tagħhom. Nitolbu. Mulej inti tistedinna biex inkunu bħalek ta' qalb ħelwa u umlej, mhux ħafif. Għax in-natura tagħna tgħidilna bil-kontra. Libbisna b'dawn il-virtujiet ħalli nkunu nistgħu nagħmlu l-ġejd. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talba personali tagħna. Min id-dejn l-om tagħna il-Madonna ta' Pinu, mulej ilqa dawn it-talbiet li aħna qed nofrulek. Enna biex inkomplu nħejju lilna nfusna, nħejju t-triq biex niltaqgħu ma' ibnek li ġej bi Kristus Sidna. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla, il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddejs li inti waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħaj lill-muljala tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tejja tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u flimkien ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Ismu mit-l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex orbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi
tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom wal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Konej u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk minn sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li tritient fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex bdilla għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu.